Gvern Havar li Musarir Gjeja Punta al-Bord tal-Kanzunet ta' Maltija, per mes tas ari uffiċjali l-Gvern Havar li responsabiltajiet li kellu dan il-Bord issa se jaddu fuq l-Istazzjon Nazzjonali PBS. L-istqarrija żittejt li fl-ewwel laqgħa tal-Bord tal-PBS se tkun diskussa struttura ġdida fih dan l-istess PBS li se tkun qed taqdi l-funzjonijiet li kellu l-Malta Song Board. Sa dan it-tant, fl-istess qarrija tħabbru l-ismijiet tal-membri l-ġodda li se jkunu qed jikkonstitwixxu l-Bord tal-PBS. Fil-kariga ta' chairperson ġiet maħtura Dr. Claire Teg Vassallo fil-waqt li l-membri l-oħra huma Joe Bonello, Lara Tonna, Joseph M. Grek u Isabel Gatt. Il-bord l-ġdid tal-PBS inħatar għal periodu ta' sena mill-Ministru tal-Edukazzjoni Żgħażagħ Kultura u Sports Dolores Cristina li hija wkoll responsabbli mill-PBS. Claire Teag Vassallo hija ċermen il-ġdida tal-Public Broadcasting Services. Bħamm snin diġà warajja fuq il-bord tal-PBS, Dr. Teag Vassallo ser tkun l-ewwel mara fit-tmun tax-xandir pubbliku. Is-servizzu ta' Tony Demek. Mal-konferma tal-ħatra tagħha bħala chairman tal-PBS, Claire Teag Vassallo ltaqat mal-ħaddiema u d-dirigenti tal-kumpanija. Hija tkellmet dwar id-direzzjoni li beħsibha tagħti lix-xandir pubbliku wara konsultazzjoni mal-membri tal-bord li huma kollha ġodda. Ħanniltaqgħu mal-bord il-ġdid il-ġimgħa d-dieħla u niddiskutu l-idejat li għandna, għandna ħafna esperjenzi bejnietna u ħafna idejat għall-futur. Inkomplu nsaħħu dak li għandna, nibnu fuq it-tajjeb u l-esperjenza li hawn il-PBS. Dr. Teag Vassallo iggradwat mill-Università ta' Malta u wara studjat fl-Università ta' Bologna taħt id-direzzjoni fis-l-oħrajn tal-awtur u filosfu Umberto Eco, l-awtur ta' diversi kotba fosthom The Name of the Rose. Illum Dr. Teag Vassallo hija lecturer fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta. Hija kienet diġà serviet fil-bord tad-diretturi tal-PBS bejn is-sena 2000 u s-sena 2004. U għal waqfa ta' 3 snin reġa' tinħatret fuq il-bord sena ilu. Dr. Teag Vassallo serviet ukoll bħala chairman u membru tal-bord tal-Press Club. Sa dan attant ħabbar li l-bord tal-Malta Song Muster jerġa' jinħatar minn flok ir-responsabilità li kellu l-bord issa se tgħaddi għand il-PBS li fl-ewwel laqgħa tiegħu ried jiddiskuti strutturi fih danu stess biex taqdi l-funzjonijiet li kellu l-Malta Song. Waqfa qasira riklami qpammana wara aħbarijiet kulturali u sportivi.